L-unika garanzija sabiex il-poplu ma jibqax jinsteraq mill-kontijiet ta' dawlu l-ilma u l-unika garanzija li ċ-ċittadin għandu li jingħatalu flussu misruqa mill-kontijiet lura huwa gvern ġdid nazzjonalista. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg b'reazzjoni għall-ammissjoni tal-Prim Ministru Robert Abela meta f'intervista ma' Net News sostna li mhux se jagħti refund. Bernard Gregg min-naħa tiegħu qed jikkommetti ruħu li taħt gvern ġdid immexxi minnu se jingħata lura sal-inqas ċenteżmu. L-unika garanzija biex dawk toħodhom lura huwa gvern nazzjonalista mmexxi minni. Kif ukoll l-unika garanzija li ma tibqax tinsteraq wara l-elezzjoni jmiss huwa gvern nazzjonalista immexxi minni li jiena wettek b'mod ċar u l-nies jafu li wettom mod ċar li fi gvern immexxi minni mal-ewwel ġurnata se nagħti ordni biex il-kontijiet ta' dawlu ilma kollha jiġu riveduti u jieqaf is-serq. U kull min insteraq jingħata rifużjoni sal-anqas ċenteżmu għaliex hekk huwa ġust u hekk huwa sewwa u hekk ukoll in-nies jixrieqlhom biex jgħixu ħajja aktar diċenti, ħajja aktar dinjetuża. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li llum kulħadd huwa konxju u konvint li qed jinsteraq mill-kontijiet ta' dawlu l-ilma fejn spjega li hawn persuni fl-aħħar snin li nsterqu minn 100 euro sa saħansitra 2000 euro. Bernard Gregg spjega li b'diskorsu Robert Abela wera kemm huwa fil-verità maqtuħ mir-realtà tan-nies u li ma jistax jifhem id-tbatijiet tagħhom. U evidenti li Robert Abela huwa maqtuħ mir-realtà li qegħdin jgħixu n-nies u maqtuħ mid-batijiet li qegħdin ibatu n-nies u tifhimha għaliex bniedem li jaqla 17,000 euro fix-xahar fost oħrajn ma jistax jifhem mid-batijiet tan-nies. U spjega wkoll li b'din id-dikjarazzjoni l-Prim Ministru għal darb'oħra njora b'mod ċar dak li ntqal mill-Awditur Ġenerali kif ukoll mill-mijiet ta' kontijiet li ġew analizzati mill-Partit Nazzjonalista. Huwa maqtuħ ukoll mill-verità, maqtuħ mill-fatti, fatti li huma dikjarati b'mod ċar anki mill-Awditur Ġenerali, fatti li aħna ppruvajna kemm il-darba anki wara li eżaminajna mijiet ta' kontijiet ta' dawlu ilma llum kulħadd jaf u kulħadd huwa konvint illi qiegħed jinsteraq mill-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Għalaqstant, bit-tmexxija ta' gvern ġdid nazzjonalista taħt il-gwida ta' Bernard Gregg, il-familji Maltin u Għawċin għandhom il-garanzija li sa mill-ewwel jum tibda l-ħidma sabiex kull ċittadin jingħatawlu flusu lura, flus li nsterqulu mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma, flus li huma tagħhom bid-dritt.